Għad kbir ta' familji mistenja jgawdu minn skema ġdida tal-Awtorità tal-Artijiet biex jifdu ċnus temporanji fuq proprjetajiet residenzjali u jsiru sidin sħaħ ta' djarhom. Il-Ministru Owen Bonnici spjega li din l-iskema hija maħsuba l-proprjetajiet residenzjali li fuqhom hemm ċens temporanju li jitħallas lill-Awtorità tal-Artijiet. Pereżempju f'każijiet fejn ikun hemm żvilupp f'numru ta' appartamenti. Aħna minflok ma nitfgħu dak il-pis fuq min jixtri dak l-appartamenti qed naħolqu sistema biex iċ-ċens ikun jista' jinfeda mod preċedenti. Ħalli bekk aħna nassiguraw li jkun hemm inqas burokrazija, iktar ċertezza u iktar effiċenza meta jiġu n-nies biex jixtru il-proprjetà residenzjali tagħhom. Waqt konferenza tal-aħbarijiet tħabbar li l-iskema l-ġdida fetħet minnu fih. Ġi spjegat li l-iskema tinkludi kategorija li tkopri min jixtieq jifdi ċens temporanju fuq daru, oħra għal proprjetajiet li mhumiex f'residenza ordinarja pa' residenzi tal-vaganzi u residenzi vojta u oħra li se tagħti soluzzjoni għal sidien u xerejja ta' proprjetajiet li għadhom se jinbnew fuq art li għandha ċens temporanju u fejn sallum ħafna kienu jsibu ma' wiċċhom diffikultajiet biex jifdu ċens. Il-kap eżekuttiv tal-Awtorità tal-Artijiet Robert Vella spjega li f'każ li l-proprjetà tinbieħ fi żmien 15-il sena wara li jinfeda ċens, l-applikant ikun irid iħallas pagament addizzjonali ta' 3% mill-prezz li bih tkun imbiegħet. Madankollu spjega li hemm ċirkostanzi fejn dawn ikunu eżentati. Jibbenefikaw ukoll mod partikolari il-first time buyers għax jevitaw li jeħlu il-pagamenti addizzjonali li jsir wara l-fidi min għandu il-fuq minn 65 sena joqgħod ġo post li jista' fdieħu li tibieħu dak mhux se jħallas xejn iktar u ħajibbenefikaw ukoll nies li huma fir-reġistru tal-persuni b'diżabilità l-istess mhumiex ħajħallsu dak il-pagamenti addizzjonali. Il-Ministru għall-Artijiet Owen Bonnici fisser l-iskema l-ġdida bħala waħda ġusta, inqas burokratika u aktar trasparenti għaliex se tipprovdi soluzzjonijiet li jagħtu serħan il-moħħ u ċertezza lil familji li ilhom snin jistennew biex isiru sidin sħaħ ta' djarhom.